Għal- Preview. Insellem l-segwaċi kollha tal-Kamra Sportiva, din hija xandira live u sfortunatament ikompli l-istaġun deludenti għat-tim li tant jien nħobb u ħafna bħali ġewwa Malta għat-tim ta' Manchester United. Kieku fl-ewwel nofsija ta' din il-partita Manchester United konna tnejn xejn minn fuq, żewġ gols tajbin, skurjati minn Rasmus Højlund. Jiena wkoll dak il-ħin xi ngħid l-ewwel nofsija bdejt nintelab ħafna ottimizmu nerġa' fuq it-tim dan għaliex bdejna naraw bħala logħob ħafna kollettiv li ftit li xejn rajna sissa matul dan l-istaġun u anka jiena stennejt li minn din il-partita niksbu 3 punti. Imma l-affarijiet għalhekk il-logħba kif jgħidu il-logħba tintemm mas-soffara l-affarijiet fl-andament tal-partita rew xorta oħra. Dan għaliex propju l-40 minuta tkeċċa Marcus Rashford u Copenhagen irnexxielhom ġifieri sakemm spiċċat l-ewwel taqsima iġibu dawk iż-żewġ gols svantaġġ. U ovvjament wieħed ġie żguljat fit-42 minuta u l-gowl li ieħor jidhirli ġie skuljat fid-9 minuta tal-ħin miżjud għax ovvjament il-referi ġew mogħtija 13-il minuta ħabba l-injuries li kien hemm ħabba din id-deċiżjoni ta' tfittxija ta' Marcus Rashford kif ukoll ħabba xi inċidenti tal-partitarji l-logħba waqfet darbtejn. Però ħarġa ndur fuq it-tkeċċija naħseb li kienet Alright, il-kuntatt ta' Marcus Rashford ġifieri dan letteralment rifes fuq l-aħsa tal-avversarju li ġeneralment tingħata ħamra diretta, però naħseb jiena l-mod kif kienet l-azzjoni din il-karta ħamra seta' ġiet evitata. Ovvjament, jiena mhux ħanoqgħod nitkellem niddiskuti il-VAR il-VAR ma naqbilx magħha, jiena dejjem nemmen li l-logħba futbol għandha alright il-referi huwa uman u jista' jiżbalja kif naraw, imma m'hawnx isbaħ milli logħba tkun ikkontrollata mill-bidu sal-aħħar li ultimately d-deċiżjoni tkun tal-referi mhux tal-video assistant referi qed nirreferi għall-VAR. Li din ovvjament din it-tkeċċija impattat tista' tgħid l-andament tal-logħba għax ovvjament Manchester United ridna nilagħbu l-logħba t-tieni ħaff kollu raġel inqas kif ukoll kienet fadal ħin kif diġà semmejt mill-ewwel taqsima li ridna nilagħbu b'raġel inqas ukoll. Jiena naħseb li ġanejt f'din il-partita naħseb il-coach għandu tort iva għal fiex din it-telfa. Ħaġa li meta tkeċċa Marcus Rashford, alright, jiena m'iniex espert tekniku fit-tattika futbol, coach qatt ma kont. Però naħseb jiena li dak il-ħin kellha ssir bidla. U l-bidla kienet li jinqala Christian Eriksen u jidħol Sofjan Amrabat. Kif eventwalment ġara eżatt xi bdiet it-tieni taqsima. Derekejn naħseb il-prestazzjoni ta' Amrabat sa issa anke fuq li rajna l-lejla mhijiex tal-altezza ta' Manchester United u nazzar dan ngħid li
dan il-plejer fil-fema tiegħi jġibnieh biex jirriplejsa lil Fred. Li Fred matul dan l-aħħar staġuni dejjem kien jiġi kritikat mill-parti tali ta' Manchester United u naħseb jiena ikolli nagħżel logħba bħal lejla kieku għatanna l-Fred fl-iskwadra kont nippreferi li jidħol Fred minn l-Sofjan Amrabat. Imma il-risorsi huma dawk li huma Sofjan Amrabat huwa plejer li rridu l-coach u sa bli għandek it-tiela. It-tieni żball li jagħmel il-coach huwa li anke fit-tieni ħaf jiena stennejt li ikun hemm anke forsi seta daħal bħal players bħal Hannibal li jkissru l-azzjoni bħal anke Lindelof li kien fil-pankina li hu difensor ieħor biex iktar u iktar xi meta morna minn fuq għax bafta minn nies anke nġibu vantaġġ u l-coach dawn l-affarijiet ma milhomx. U ġara, ovvjament il-Copenhagen il-superiorità numerika deret u mbagħad lejn l-aħħar fil-ground u waslu iż-żewġ goals li taw li issiġġillaw bihom ir-rebħa. Jiena naħseb li at this stage Manchester United huma barra mill-UEFA Champions League għax meta tqis Galatasaray ħallejthom minn taħt idillet il-fuma bejrax tant kemm li affettwat li tripod telfa ma niżditlix tajb nkun onest magħkom. Li ovvjament ma qax nagħti każ ir-riżultati kemm tagħna kif ukoll ir-riżultati l-oħrajn. Li naħseb at this stage jiena l-10 partiti li fadal li għandna l-logħba għalija diffiċilissima ma' kontra Galatasaray away li most probabbli ħallet il-fuqa. L-unika tagħmel li fadlilna huma li mmorru fl-Europa League. Ġifieri dik l-opinjoni tiegħi. Jiena nalaqgħu għall-aġġornament tiegħi għal dan l-analisi tal-partita. Issa ħanabdu għal-momenti ta' riklami u bat wara jidħol l-editur Antonello Abela biex ngħidlu proset għax ovvjament is-Inter huma serħu rashom mal-aħħar 16 biex jagħmel l-analiżi tal-logħba ta' Inter kontra Red Bull Salzburg. Il-lejl it-tajjeb, fit-tajjeb u fil-ħażin, glory Man United. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb b'ikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Matul ix-xahar ta' Novembru, Gamebreaker se jkun qed joffri diversi skonti għal Black Friday. Żuru l-istabbilimenti tagħna ġewwa Birkirkara jew fuq is-sit gamebreakermalta.com ħalli ssiru tafu iżjed fuq l-offerti vantaġġjużi li Gamebreaker qed joffru
għal dan ix-xahar ta' Novembru. Game Breaker, l-aqwa logħob tal-PlayStation, Xbox u Switch. Buonasera, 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 buonasera mir-round tal-aħħar 16 tal-UEFA Champions League fejn Football Club Internazzjonali ikkwalifikaw din id-darba żewġ rounds qabel u dejjem qed intejbu l-mixja tagħna f'din il-kompetizzjoni għax nibdu għal turtejna llum. Matejna u kellna naqilaw il-fwiet illum. Imnalla kien dak il-handsball li għamlu il-difensuri tagħhom u fuq kollox imnalla kien dak il-penalty niskurja Lautaro llum, Rajna l-passjoni, imma kienet importanti ħafna illi nikkwalifikaw il-lejla għax issa ma rridux ninsew ħaġa. Meta nilabu l-logħba li jmiss mal-Benfica, se tiġi f'nofs ċiklu tal-waħ ta' 3 logħbiet li rridu nilabu away eżatt wara l-waqfa u ż-żewġ logħbiet ta' bejn il-Benfica away fil-kampjonat huma Juventus away u Napoli away. Ċiklu tal-waħ. Voldiri, kellna għandna issa ġej. Imma issa almenu nistgħu nserħu mal-Benfica għavolja biex inkunat kollox hemm birret nirbħu. M'hemmx if, whens, hows, whens u what's u dan. Ma jinteressanix il-grupp irrid nirbħu għakkosta kollox. Meta tqis illi fil-gruppi l-oħra għandek il-Bayern l-ewwel, ir-Real l-ewwel, il-Barcellona l-ewwel, ir-Real Madrid l-ewwel. Vera, mbagħad trid tara kemm se nitħallek il-polza, imma importanti illi nirbħu il-grupp. Nirbħu il-grupp. Ma jinteressanix, jaf il-fatt illum ma ħadx pjaċir li rebħu Real Sociedad. Għaf issa, vera li rridu nilagħbu l f'Milan, l-aħħar logħba, imma kif ġejjin l-affarijiet, ser nkunu qed nilagħbu decider fi-12 ta' Deċembru li ġej. Biss, niġu għall-logħba tal-lum. Turnover ċista, illum Inzaghi għamel il-turnover, kien hemm ċirkostanzi fej bil-fors kellu jsir il-turnover minħabba l-injuries li kellna affatikament ta' Dumfries, bissa kellhom l-ewwel ħafna lilab din kienet l-ewwel darba illi l-Ġermaniż beda mill-ewwel 11 naħseb li kellu logħba tajba. Imma mbagħad ovvjament waqa' taħt ir-regolament ta' numru wieħed ta' Simone Inzaghi illi huwa jekk taqla kart safra spjaze imma jkolli intajrek minn nofs. U mbagħad daħal De Vrij. Daħlin it-titolari u mbagħad il-logħba bdiet tirranġa. Għal darba kellu enough game ċalanoglu llum imma nifruwilu da ma tistax tkun perfett dejjem. L-importanti li when it counts ħakan jirrispondi preżentem. Tnara diġà xi messaġġi hawnhekk u l-ewwel messaġġ li naqra huwa tal-President tal-Interclub Malta Marcel Merċija li wkoll nirringrazzjah tal-fiduċja li wkoll juri fil-paġna tagħna mod ieħor. Ma naqbilx miegħek li batejna kienet logħba fejn ikkontrollejna l-ewwel taqsima żidna ħafna fit-tieni ħaf biss l-aħjar ċansi jiddiem kienu tagħna. Iva Marċell naqbel miegħek, imma naħseb li stajna konna aħjar illum. Il-domanda tal-ħabib l-oħor tagħna Joseph Brinkat, il-grupp tilbħu dejjem jekk tirbaħ ma' Sociedad naħsbu anke b'telfa mal-Benfica ħabba l-konfront dirett. Jew sejr żbaljat. Joseph effett naħsbu li ħammorru Lisbona biex nitilfu. Sejr Lisbona biex naħdu l-punti nippruvaw. Ma rridux ninsew li min-naħa l-oħra issa kif ġiet l-affari, is-Salzburg trid tilha bħal Ewropa League.
Jiġifieri minix astabdilli minn rasi li sejjer Lisbona u ħanitlef. Imma fuq Benfica inter nitkellmu meta jasal il-waqt. Etienne Xwiereb rebħa reġġet bil-passjoni imma laqwa li għaddejna. Barella l-lum rejtu tajjeb, dan huwa n-nikbar l-lum rridu naraw, naqbel mija Etienne. Jew naqbel mija Etienne. Issa, kien hemm ukoll kans l-ewwel taqsima ta' Frattesi li stajna skurjajna wkoll. Imma hija marret il-Gerger jiena llum l-importanti li nirbaħ. Irbaħna ġiet kif ġiet, it-tlet punti li joddu. Volver mhux ħanoqogħdu nirradunaw kalċo spettakolo jekk Sakki għandu xi jgħid. Għax ma nilagħbux tajjeb u bla bla bla. Paroli nħalluh għalih jara naqa' x'inhu jiġri flex team tiegħu għalkemm biex inkunu wedna kollox jaqblilna jekk il-Milan jinslu Europa League għal-fini ta' kampjonat. Mela, mhux li hemm ħafna xi nżid fuq l-logħba tal-Inter, fil-fliet saħar sitta tmur għall-konfront illi rridu nilagħbu mal-Frosinone il-ħadd billejl, l-iktar fixture illi l-iktar ħin ta' fixture li nobgħod għax dik li tilab l-aħħar u mbagħad il-pressjoni tispiċċa fuqek u nafu s-serje kif inhi. Kummenti oħrajn, Joseph Brinkat, għażlani lobu mara logħba tim matura, iva, qed naqbel miegħek. Dara jikber fl-esperjenza u preżenza fil-ground. Diskors konni t-sena l-oħra fuq għażlani, għandna talent ma rridx nitilfuh. Imma issa jidher li bil-mod il-mod dan it-talent qiegħed jiffjorixxi. Importanti għaliex f'Għażlani nemmen li għandna viċi Çalhanoğlu validissimu. Bissek ukoll kellu logħba tajba naqbel miegħek ukoll Joseph. Jiġifieri. Konna qed ngħidu s-saħar sibna titmur għall-logħba li ħanilagħbu mal-Frosinone, importanti li nirbħu wkoll. Insomma, u x'inhu m'hemmx X, Y, Z, irridu nirbħu l-logħbiet li ġejjin. Ħalli għal diversi raġunijiet. Alan Formosa ħajkun bżonn nirbħulhom lir-Real jekk irridu nirbħu l-grupp. Erġa' jara affari għax bidro goal average bħalissa tippermettilu wkoll insib il-klassifika wkoll il-goal difference taqra 5 favur għal Baski u 3 favur għalina, jiġifieri bil-fors irridu il- nirbħu. Forsi vantaġġ żgħir li għandna huwa illi s-Salzburg għandhom 3 l-Benfica għandhom xejn, Benfica taħt pressjoni għax iridu jirbħu ilna jippruvaw biex forsi jsalvaw post l-Europa League, is-Salzburg tista' tilha padron u tkun moħħha mistrieħ minn kwalifikazzjoni fl-Europa League. Però nerġa' ntenni vera li fadal ħafna Lisbona irridu mmorru biex nirbħu. Rotation u mhux rotation. Il għaliex jien il-grupp irrid nirbħu mingħajr ebda ifs, wens and buts. Mela, jiena issa naħseb li ħadtilkom respon biżżejjed, il-Good Night Story naħseb li għattilkom għal-lejla. Grazzi tmur l-sponsors tagħna li huma il-Catalan Game Breaker, Spaces u The Barber Room. Nfakkarkom ukoll li dan il-programm minn hawn u ftit ieħor ser ikun ukoll fuq il-YouTube channel tagħna daqstant tinsewx tidħlu tafsuna dik is-subscribe ħalli ma titilfu ebda mill-kontenut illi se noħorġu. Infakkarkom ukoll li ħanamilna avviż żgħar tal-parroċċa minkejja waqfa internazzjonali il-programmi se jkomplu jekk hawn xi supporter tal-Manchester United li qed jismana nhar it-tlieta se nagħmlu programm speċjali mis-sensiela botta u risposta li se jkun apposta fuq il-kriżi United. Voldiri għandna wkoll sorpriża għad-dilettanti tal-Formula 1 se tkun sorpriża sabiħa ħafna illi illum għandi l-konferma illi ser tkun fidejna. Dak se jkun il-programm li se nanalizzaw it-telliqa ta' Las Vegas
jirritornaw il-programmi normali, ġifiri għanna se jkollna 4 programmi tas sensiela botta u risposta fi spazju ta' ġimagħtejn u segwuna għaliex mhux se jiddispjaċikom. Jiena għalissa se naqaf hawnhekk, għada fid-9 ikollna l-programm li jmiss ta' Mixzone, jidħlu il-YouTubers oħra, Joseph Magri, Milan Paris Saint-Germain, Kert Xkembri għall-logħba Arsenal Benfica Sevilla, l-Arsenal rebħu 2 b'xejn, Volderi Kert naħseb bħalissa tirrikordja l-video tinsab wiċċu għad-dawl u ftit minuti wara tmiem il-logħba bejn Slavia Praga u Roma, Karl Parnis jidħol f'xandira diretta magħna. Il-lejl tajjeb, ħudu ħsieb u sempre Forza Inter.